Tieni kanzunetta hija kanzunetta tal-grupp Brikkuni. Dan huwa l-album li kont iġġib mit-tnedija, x'jiena mort it-tnedija. U dan huwa proprja l-album kif jidher jekk mort tixtrih. U jismu Kontrabanda. Din hija fil-bar ta' taħt il-Knisja. Fil-bar ta' taħt il-Knisja jonxru gwejjeġ tal-mistħija, ismajt li bintek tgħix kemm tħobb tintelaqlem. Fil-bar ta' taħt il-Knisja bela te tixroblok lira, iżda t-tazza qisha borma u tgħix kemm tleq. L-irġiel ma jaqbdux nisa, in-nisa jonsbu għan-nisa u meta jidbew spiss jolqtu x-xuftek. Jiena noqgħod fuq l-ismajt ħafu birmli issa xaqna l-alla xik nizrija ta' nisanna massa. U Kler tilab bil-Frenza waqt li lejn timlija xema, Ġuże Maffordja x'waħda u xorta xtaqnejn. Iċrieket is-sikkati madwar swaba inkallati, jinħallu mal-ħmura troxfu mill-ħuġbej. Jiena noqgħod fuq l-ismajt ħafu birmli issa xaqna l-alla xik nizrija ta' nisanna massa. Xol waħdu jurik il-lejla sara. Fil-bar ta' taħt il-Knisja jonxru gwejjeġ tal-mistħija u fuq sider bintek ja fis-sibni hemm. Fil-bar ta' taħt il-Knisja jiena mmur naħqar il-pulmun u mbul fuq l-intellett. Fil-bar ta' taħt il-Knisja kull dritta ssir milwija u jekk kuċċarina tleq naddu għabdek. Jiena noqgħod fuq l-ismajt ħafu firmli issa xaqna l-alla xi niżrija ta' nisanna. Noqgħod fuq l-ismajt ħafu firmli issa xaqna l-alla xi niżrija ta' nisanna ma saj. Grazzi. Serata tajba.